Fitra oħra mibew tal-Prim Ministru l-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg reġappella il Roberta Bela biex fl-ispirtu ta' dak li tipprovdi l-Kostituzzjoni u fl-interess nazzjonali kif ukoll b'sens ta' responsabbiltà ikun xieraq li d-diskussjoni fir-rigward tan-nomina għal-kariga ta' prim imħallef tkompli fuq bażi li tippermetti li jiġu meqjusa l-għażliet li jkunu jistgħu jgawdu minn maġġoranza ta' żewġ terzi tal-Kamra tad-Deputati. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li hu prinċipju stabbilit u prassi segwita b'mod konsistenti tul is-snin illi l-ismijiet ta' dawk li jiġu konsidrati għal-kariga li jeħtieġu kunsens bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni ma għandhom qatt isiru suġġett ta' diskussjoni pubblika jew ballun politiku dan b'rispett lejn il-kariga nfisha lejn il-persuni kollha li jkunu qed jiġu konsidrati u biex jinżammu d-dinjità u l-pis istituzzjonali tal-proċess. F'dan il-kuntest ġie nnotat ukoll kif dan il-prinċipju qablet miegħu il-Kamra tal-Avukati illi esprimiet b'mod ċar illi diskussjonijiet ta' din in-natura m'għandhomx isiru fil-qorti pubblika, iżda għandhom jitmexxew b'mod riservat u responsabbli fl-interess tal-istituzzjonijiet u tas-saltna tad-dritt. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista nnota d-disponibilità espressa mill-Prim Ministru illi jiddiskuti din il-ħatra għalhekk reġgħet l-istedina li jagħmel biex titkompla d-diskussjoni b'mod serju, riservat u kostruttiv kif titlob in-natura ta' ħatra ta' din l-importanza. Il-Prim Ministru ftit qabel kien bagħat ittra separata l-Alex Borg wara li kien injora l-ittra oriġinali tiegħu fil-komunikat li ħareġ minn Kastilja qabel spiċċa reġa' żeffen l-isem ta' Consuelo Xerri Herrera minkejja l-appell konsistenti biex fil-pubbliku ma jissemmewx ismijiet u diskussjonijiet isiru b'mod matur bejn iż-żewġ naħat. Il-Prim Imħallef Market Kuti se jkun qed itemm il-kariga tiegħu fi ftit tal-jiem oħra u biex jinħatar Prim Imħallef ġdid hemm bżonn l-approvazzjoni taż-żewġ terzi tal-Parlament fi kliem sempliċi, Gvern u Oppożizzjoni flimkien.